Salħat filgħodu fl-ases tal-Pulizija kienet baqax jinġabru kważi 48,000 dokument tal-vot tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u aktar u kważi 100,000 dokument tal-vot għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali. Mit-tlieta sal-ħamis li ġej dawk li għadhom ma ġabrux il-vot jistgħu jiġbru d-dokumenti tagħhom mill-Uffiċċju Elettorali fin-Naxxar, dak li qabel kien it-Trade Fairgrounds. It-tlieta u l-erba' l-ħinijiet tal-ftuħ biex tiġbor il-vot tiegħek min-Naxxar se jkunu bejn 8 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija fil-waqt il-ħamis mit-8 ta' filgħodu sa nofs il-lejl. Il-Kummissjoni Elettorali qed tfakkar li d-dokument irid jinġabar personalment u trid tiġi ppreżentata l-karta tal-identità jew tar-residenza. Intant it-tlieta se ssir il-votazzjoni għall-ASIs li se jkunu xogħol is-Sibt li ġej. Bejn l-21 sa 23 ta' Mejju se jitqasmu wkoll il-voti fid-djar lil dawk li għandhom xi diżabilità jew li għandhom xi problema ta' mobilità. Il-ħamis se ssir elezzjoni fl-isptarijiet għal pazjenti sa 6 ta' filgħaxija ta' tnejn li se jkunu għadhom pazjenti fl-isptarijiet ta' Mater Dei, Keren Grek, Mount Carmel u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. L-elezzjoni se tkun għaddejja bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija. Intant is-Sibt li ġej il-postijiet tal-votazzjonijiet se jkunu miftuħa mis-7 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija. Il-Kummissjoni ħarġet ukoll istruzzjonijiet għal dawk morda jew li ma jistgħux jistennew fil-kju biex jivvutaw. Persuni li jgħalqu l-75 sena u dawk li jinġiebu fuq stretchers jew mill-isptarijiet u djar tal-anzjani għandhom jitħallew jaqbżu l-kju f'kull ħin mingħajr il-ħtieġa ta' ċertifikat tat-tabib. Persuni ta' bejn is-60 u l-75 sena jitħallew jaqbżu l-kju bejn is-sija ta' war nofsinhar u l-5 ta' war nofsinhar. Dawk il-persuni li jkunu morda u ma jistgħux jistennew fil-kju jrid ikollhom ċertifikat tat-tabib biex jitħallew jaqbżu l-kju u dan jistgħu jagħmluh biss wara s-sija ta' war nofsinhar. Dawk il-persuni li jippreżentaw il-karta tal-identità speċjali maħruġa mill-Kummissjoni Nazzjonali Persuni b'Diżabilità jistgħu jaqbżu l-kju wkoll wara s-sija ta' wara nofsinhar mingħajr ħtieġa tal-ċertifikat mediku. Tul il-jum l-istazzjonijiet ta' Net Television u Net FM se jkunu qed jaġġornaw kontinwament lill-pubbliku b'kollegamenti diretti minn Malta u Għawdex.